tnieda il-programm ta' taħriġ u ċertifikazzjoni meħtieġ għal dawk kollha involuti fil-Cannabis Harm Reduction Associations. Dawn se jkunu liċenzjati taħt reġim mill-iktar serju biex jipprovdu aċċess regolat b'ammont limitat ta' cannabis għall-użu personali lill-membri tagħhom biss. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet mis-Segretarju Parlamentari għar-Riformi Rebecca Buttigieg li matula ġew ippubblikati linji gwida dwar it-tnaqqis tal-ħsara li tiddefinixxi l-operat tal-assoċjazzjonijiet prospettivi. Intqal li l-assoċjazzjonijiet prospettivi f'dan is-settur se jkunu f'pożizzjoni li jaħdmu bi prattiċi studjati li se jipprovdu informazzjoni lill-riċerkaturi u lil dawk li jfasslu il-politika f'pajjiżna. Iċ-ċermen tal-Awtorità għall-Użu Responsabbli tal-Cannabis, Leonid Mackey, fakkar li l-irwol tal-awtorità mhux li tippromovi l-użu tal-cannabis iżda li tipprovdi sors regolat bħala alternattiva għas-suq irregolari. Parti integrali mill-assoċjazzjonijiet huwa li jieħdu taħriġ. Aħna ċari llum anke l-isem tagħhom irid ikun Cannabis Harm Reduction Associations, jiġifieri kif qed tara Harm Reduction hija integrali, hija ċentrali, u x-xogħol tagħna huwa bħala awtorità nagħtu l-informazzjoni kollha, it-training neċessarju li kull min ħajkun qed jopera f'dawn l-assoċjazzjonijiet ikun qed jopera wara li jkun imħarreġ mill-istess awtorità. Min-naħa tagħha s-Segretarju Parlamentari Rebecca Buttigieg qalet li mill-bidunet tar-riforma il-Gvern rid li jkumbatti it-traffikar tal-cannabis. Qalet li l-istrateġija tal-harm reduction tagħti daqqa lis-suq illegali billi jiġi provdut aċċess leġittimu għal cannabis ta' skrutinju minn uffiċjali bil-kompetenzi meħtieġa biex jassiguraw li jkunu imħarsa il-kriterji tal-kultivazzjoni, tat-trasport, tal-ħażna u tad-distribuzzjoni. Illum ħabbarna kif ser naħdmu biex inwettqu il-prinċipju ewlieni ta' din ir-riforma li huwa l-harm reduction. Għaldaqstant spjegajna l-prinċipji tagħna kif ser inkunu qed inresqu l quddiem dawn il-prinċipji sabiex nassiguraw ġustizzja soċjali u nħarsu s-saħħa pubblika. Intant tħabbar ukoll li l-awtorità se torganizza qatt ta' diskussjonijiet tematiċi li se jiffukaw fuq il-kannabis, is-saħħa pubblika u l-iżvilupp sostenibbli fil-waqt li se tiltaqgħu wkoll ma' persuni fil-komunità li jużaw u jikkultivaw il-kannabis.